Daħlu fis-seħħ ir-regolamenti l-ġodda li jwaqfu l-importazzjoni ta' annimali perikolużi minn individwi għalkemm huma permessi minn għandu liċenzja ta' żu. Annimali perikolużi li diġà din f'pajjiżna għandhom ikunu rreġistrati biex bekk tissaħħaħ is-sigurtà kemm tal-annimali kif ukoll tan-nies. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Rodri Galdes għalli din id-deċiżjoni msejsa fuq drittijiet tal-annimali, is-sigurtà pubblika u l-protezzjoni tal-fawna ta' pajjiżna. Rajna l-bżonn li matul dal-aħħar 10 snin ftit li xejn kienu kontrolli dak li għandu x'jaqsam mal-moviment ta' annimali perikolużi wkoll li daħlu f'pajjiżna. Aħna konsultajna, però mhux ikkonsultajna biss, għamilna riċerka u ddeċidejna. Millum il-qudiem daħlet il-liġi u din il-liġi ħadd obbliga lil min għandu dawn il-kollezzjonijiet privati biex jirreġistrhom ħalli nkunu nafu x'daħal fil-pajjiż dal-aħħar snin. Min diġà għandu dawn l-annimali slavaġ perikolużi għandu jirreġistrhom sa 90 ġurnata b'miżata ta' €10 għal kull annimal. Permezz ta' dawn ir-regolamenti ġodda, il-Gvern se jikseb stampa reali tal-annimali eżotiċi fil-pajjiż u għalhekk kull annimal se jkollu mezz identifikazzjoni bħal huwa l-profil ta' DNA u l-microchips. F'każ li annimal ma jkunx irreġistrat jew jiġi importat illegalment, il-Gvern għandu dritt li jikkonfiskah u jiddisponi minnu permezz ta' arkant anke barra minn Malta.